Il-fatt li qiegħed tgħix l-esperjenza ta' membru parlamentari Ewropew għad tieni darba għen lil Marlin Mizzi biex taqbad ir-ritmu tax-xogħol aktar malajr. Iltqajna magħha fi Strasburgu. Ifhem, bħala t-tieni esperjenza tħossok daqsxejn iktar at home, tkun taf iktar sistemi kif jaħdmu, mhux bħal meta ġejt l-ewwel darba, tkun green, għax tkun taf fejn l-uffiċċju, għax tkun taf tintilef kull imkien is-sistemi. Ovvjament meta tkun it-tieni darba għalkemm konti li sena biss m'għamilx ħames snin qabel. Għassajt ħafna at home. Firi esperienza li kważi kważi qed nieħu gost ngħixha iktar għax inħoss tinqas mitlufa. Fost l-ewwel deċiżjonijiet li kellhom jieħdu l-membri parlamentari Ewropej il-ġodda kien hemm l-għażla tal-kumitati. Marlin Mizzi tispjega l-għażliet tagħha. Iddeċidejt inbiddel għaliex l-IMCO huwa ngħixu jiena bħala bniedma tal-business u l-konsumatur huwa xi ħaġa l-importanti immens naħseb illi tinteressa lin-nies ħafna u inqas biex ngħidlek komplikata mill-ikon. Il-Kumitat tal-Ekonomija kien ovvjament kumitat diffiċli biex jifhmuhom in-nies ta' triq. Allura iddeċidejt li nkun iktar kumitati li jista' jifhmuhom in-nies għax importanti. Il-kultura u l-edukazzjoni huma ħafna għall-qalbi. Għandi proġett li jiena nidejtu qabel l-elezzjoni, proġett fejn jiena rrid li t-tfal isifru parti mill-kurrikulum. U għappost u għakumitat fejn jiena se naħseb sa dan l-idea sa tiġi fi frott. Fuq kollox tajt Marlin Mizzi, il-ħidma żmien li ġej trid tkun imnebħa minn politika li taraf tagħti nifs lin-nies. Grupp tal-Lissentin Soċjalisti Demokratiċi dejjem kellhom iċ-ċittadin f'moħħhom, dejjem kellhom l-Ewropa Soċjali, dejjem kellhom l-edukazzjoni u l-kreazzjoni tax-xogħol. L-iktar ħaġa importanti li għamilna huwa li neħħejna l-istrateġija tal-awsterità. Għaliex l-IPP dejjem kienu għandhom strateġija tal-awsterità. Waħna qed ngħidu le ekonomija biex tikber li tkun hemm ekonomija ta' stimolu. Dak huwa rwol kbir li għandu l-SND biex jara f'din il-leġislatura li dan isir.